Fl-ambjent ta' paċi u serenità li joffri l ġnien ta' ċinizi, l anzjani ta' Santa Lucia se' kunu jistaw jibdew jaddu l-ħin f-ċentru ta' matu il l-jum. I ċentru sa' rrealtħa għara hidma konġunta minn segretarijat parlamentari għall ta' attiva u l-Kunsil ta' Santa Lucia. iċ ċentru kimmiċi minn bosta u għaktar minn ħamsin anzjan diġan kidbu għall-ewes sessjoni li setkun u fruta feħ. Evidenti fjom l-entuzjazmu għal-dan il-proġett li saħħax il-sens ta' komunità. تو ميك نيو فريندز مش باش نجي نقعد بالاداء فايت حدايا بس اش من فايت حدايا ما تمش كنت طموح عيني لكي عليا تجي بجي بالاداء تجوبنيش الا اللي شاونك ما مشات في تاي اللورا وصبيه اللي تجي تنتقى وتعمل جيت جدّر صبيه و في هينا وريوس دايما تريلاكسيا وانكي taqtra daqxej minn min, dak daru tiġi ġej saw u t is Il-Sindku ta' Santa Lucia Terin Sellus għar li ċentru kien proġett li beda fi żmien kun sil lokali preċedenti u tkompla fl-ħar xhur. Minna ħata l-anzjani minn l ġurnata li ħana ħabbarna li ġina u għurat li ħajsir Center kien respons tajab ħafna li minn dakin ħarsallu minn ġurnata tal fuq il kwazima ma' 60 persuna ġivri respons ta' ta' li ahna bħala konsil lokal inkomplu naħdmu għal ġitta lokal u għal ġitta daw residenti. Għal-ċentri uħrejn infetħu madwar pajizna il-ċentru ta' Santa Lucia se inkludi kurikulum li kien il-uħ ferm l-anzjani tant li tal talba għal iżjed. Il-segretarju parlamentari Justin Karwana għalet li fil-kas ta' Santa Lucia se jkun uffru t li jikomplementa l-ambjent tal-madwar it tajċi arti marzjali ċiniza simili ħafna għal-joga. Naturalment, sa' sejna l-anzjani, jek fuq kollox u se jipratika uħ. ma' nafxinu, pero niprova jina diġa kontim daħla fil-line dance, inni ħafna mammur, pero e, naħseb forsi joġobni, niprova. <laughs> niprova. Niprova, uh. niprova, niprova. Ma' nafx kifinu, pero għan niprova.